F'intervista mal-ġurnalista Times Mark Lorenz Zammit, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela saq li l-Gvern eret l-istaġjonalità li jfisser li t-turisti jżuru pajjiżna matul is-sena kollha. U għaliex jiflaħu min-numri li għandu? Għaliex ma jiflaħ 4 miljon. Mela ma jiflaħhomx. Jiflaħ 5. Ħanejdlek, permetti li ħanindirizza d-domanda. Għax ma tistax taraf numru inti 4, 5 jew 3. Ara fil-kuntest li aħna ridna l-istaġjonalità. Mela allura l-load li qabel kienet tkun konċentrata fit-tliet xhur tas-sajf, illum hija mifruxa tul is-sena kollha. Mela il-peace li toħloqlok fuq l-infrastruttura mhuwiex konċentrat kif kien ikun qabel fit-tliet xhur imma huwa mqassam matul is-sena, mela ma narix f'terminu 4, 5 jew 3 miljuni, f'termini ta' kemm jirnexxilna nibqgħu nqasmu dak ix-xogħol. U kemm jirnexxilna nibqgħu ninvestu fl-infrastruttura li qegħdin nagħmluha. Dr. Abela xejjen il-gidba li hawn 17 il-bajja magħluqa filwaqt li fakkar ukoll f'passi li ħall-Gvern biex kun hemm aktar kontrolli. Hawnhekk semma l-ħidma fil-Korp tal-Pulizija u anke il-forzi taż-żamma tal-ordni biex tinżamm il-bonordni li qed jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna. F'din l-intervista l-Prim Ministru Robert Abela żvela kif il-Labour Migration Policy ħallit il-frott. Mela l-Labour Migration Policy ħadmet u ħadmet sew. U l-wasliet ta' ħaddiema barranin ġifier bej xiġu u x'jitilqu u x'jifdal f'dan il-pajjiż netti allura kull sena hija t-tieni l-inqas mill-2017. Il-Prim Ministru Abela qal li l-ħaddiema barranin ġew fil-pajjiż għax Gvern Laburista ħoloq ix-xogħol u issa qed jaħdem biex jattira investiment fit-teknoloġija, fl-intelligenza artifiċjali, ir-robotika u anke fil-manifattura aktar speċjalizzata. Sostna li l-pożizzjoni tal-Gvern hija ċara bil-popolazzjoni tiżdied skont il-bżonn u brata inqas aċċelerata. Dwar l-infrastruttura, il-Prim Ministru Robert Abela elenka numru ta' bidliet u proġetti fosthom proġetti kbar ta' toroq fil-Kapara, fil-Marsa, dak ta' toroq ta' madwar l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u anka il-proġett fl-Imsejda li għaddej bħalissa u li spjega kif jinsab fi stadju avvanzat. Semma il-proġett ta' trasport bil-baħar bejn Kottonera u l-Belt Valletta kif ukoll bejn Taslima u Buġibba u l-elettrifikazzjoni tat trasport pubbliku kif ukoll l-istudji li għaddejjin marbuta ma' trasport tal-massa. B'dan kollu huwa il-qafas tal-Malta in Motion li se jaqqad forum differenti ta' trasport.